Il-professur Ludwig Zrinzo jiġi Malta madwar 6 darbit fis-sena biex jopera fuq pazjenti Maltin biex jevitalhom l-iskariġ li jsifru għall-kura. Il-professur Zrinzo kap kliniku akademiku tad-Dipartiment tan-Neurokirurġija Funzjonali f'University College f'Londra u konsulent f'Malta huwa pont għall-kura u riċerka dwar il-kanċer bejn iż-żewġ pajjiżi. U minflok il-pazjenti joqogħdu jiġu Londra għall-operation ninżel jiena u nopera 4-5 pazjenti kull darba li mmur lura Malta u wkoll naħdem mal-tobba Maltin. F'Queen Square f'Londra l-professur Zrinzo tkellem matul avveniment li ċelebra l-komunità medika u xjentifika ta' Malta fir-Renju Unit. Fisser l-importanza ta' sħubijiet strutturali. Parti mid-dover tagħna li nagħlmu l-ġenerazzjoni li jmiss. Allura meta ġejt jiena hawnhekk Queen Square, kont l-ewwel Il-kirurgu li ġejt naħdem hawnhekk, però għallimna 3 oħra neurosurgeons, waħda minnhom baqgħet hawnhekk għandu board li tagħmel pituitary surgery hawnhekk Queen Square, però 2 minnhom reġgħu lura Malta biex jagħtu servizz il-poplu Malti. L-avveniment sar fl-Isptar Nazzjonali għan-Newroloġija u Neurokirurġija u kien jikkonsisti f'sensiela ta' lectures mill-professur Zrinzo u żewġ akademiċi u speċjalisti prominenti oħra, il-konsulenti Mary Claire Farrugia u Edward Dispot. Il-Kummissarju Għoli ta' Malta r-Renju Unit il-professur Stephen Montfort innota b'sodisfazzjoni l-preżenza ta' professjonisti li minkejja l-karrieri tagħhom barra minn xtutna xorta jżommu lil Malta qrib tagħhom. Skop ieħor għal din il-laqgħa kienet li noħolqu ambjent ta' kollaborazzjoni bejn tobba Maltin li jgħixu ġol Ingilterra u tobba jew xjentisti li jgħixu Malta fejn noħolqu kollaborazzjoni flimkien ħalli nmexxu iktar ix-xjenza. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka Kit Azzoparditanti indirizza dan l-avveniment u saħaq fuq l-impenn tal-Gvern li integra d-diaspora tar-riċerkaturi Maltin fil-pjan strateġiku nazzjonali. Għalli Malta tivvaluta l-vuċi u t-talent ta' dawn it-tobba u ħeġġeġ lill-aktar tobba biex ikunu parti mill-vjaġġ xjentifiku ta' pajjiżna.